Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. L-Ombudsman u l-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika ħadu l-ġurament tal-ħatra fil-karigi rispettivi tagħhom. Il-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi ħal ġurament bħala Kummissarju għall-ħarsien tal-Standards fil-ħajja pubblika fil-waqt li l-Imħallef Emeritu Joseph Zammit Mekien inħatar uffiċjalment bħala Ombudsman. Il-ġuramenti tal-ħatra ittieħdu fil-Palazz ta' Sant'Anton quddiem il-President ta' Malta George Vella u fil-preżenza tal-Prim Ministru Robert Abela, l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia u l-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Il-Kummissarju għall-ħarsien tal-Standards fil-ħajja pubblika Joseph Azzopardi stqar li l-effiċjenza se tkun prinċipju li se jmexxih f'din il-kariga kif mexxietu fi żmien li serva bħala imħallef fil-qrati Maltin. Fi 17-il sena li domt imħallef provajt nagħmel li nista biex nkun effiċjenti u fil-fatt naħseb li kont għaliex kollox tajt 3700 sentenza f'dawk 17-il sena. U naħseb li din hija the way forward. Issa ħadd dan ġurament u nwiet il-kulħadd li nimxi skont dal-ġurament li għadni kif 20 sena ilu ħadd il-ġurament ta' mħallef. Min-naħa tiegħu l-Ombudsman Joseph Zammit Mekien wieħed li permezz tal-kariga l-ġdida tiegħu se jkun ta' servizz għaċ-ċittadini kollha ikunu x'jkunu l-isfidi li jista' jiltaqa' magħhom. Sa nidħol fiż-żarbun ta' kariga li fil-fema tiegħi hija importanti ħafna għall-pajjiż u l-ħalfa li tajt u l-weda li nagħmel lill-poplu tagħna huwa illi bil-aħjar abilità tiegħi jien sa nagħmel ix-xogħol tiegħi. Filwaqt li feraħ li tnejn għall-karigi rispettivi tagħhom, il-President ta' Malta George Vella appella għal bilanċ fix-xogħol tagħhom. Dan huwa bilanċ bżonjuż biex ikunu governanza tajba li tilħaq u tasal għand kulħadd. Ħafna drabi ikun hemm bżonn jittieħdu deċiżjonijiet kuraġġużi li mhux dejjem ser jintogħġbu minn kulħadd. Jiena dejjem insostni li meta deċiżjonijiet tqal iżda neċessarji jkunu ttieħdu b'awtonomija sħiħa fuq bażi ta' fatti, ta' riċerka u ta' verifika, mhux fuq spekulazzjoni, l-istituzzjoni tkun ħadithom ikollha s-saħħa u s-serenità li tibqa' tiddefendi l-pożizzjoni tagħha sal-aħħar.